Mill-bidu tas-sena d-dieħla l-Aġenzija Identità se tniedi proċess ġdid u aktar effiċjenti għall-ingaġġ ta' ħaddiema barranin ikkwalifikati u b'livell għoli ta' ħiliet. Dan fil-waqt li l-istess aġenzija qed tkompli testendi l-proċess tal-Key Employee Initiative, proċess simplifikat għal ċittadini ta' pajjiżi terzi b'livell għoli ta' ħiliet. L-Specialist Employee Initiative hija estensjoni ta' din u maħsuba għal ħaddiema speċjalizzati iżda bħalissa ma jilħuqux il-kriterji tal-iskemi eżistenti. L-applikanti jrid ikollhom offerta ta' impjieg f'Malta marbuta ma' paga bażika ta' 25,000 euro. L-applikazzjonijiet se jiġu proċessati fi żmien 15-il jum. Dan japplika biss f'dawk l-istanzi li ma jkunx possibbli li jinstab impjegat Malti jew ċittadin tal-Unjoni Ewropea biex jimla dak il-post vaganti. L-impjegat għandu jkollu kwalifiċi ta' livell MQF 6 jew ogħla f'qasam direttament relatat mal-pożizzjoni offruta f'Malta, kwalifiċi akademiċi alternattivi jew ħiliet ċertifikati li jkorrispondu għal inqas livell iżda li huma relevanti għal pożizzjoni offruta. Min barra hekk l-impjegat għandu jipprovdi dokumentazzjoni li tapprova li għandu esperjenza ta' 3 snin relevanti għall-impjieg li se jkun ingaġġat fih, fosthom kuntratti ta' xogħol preċedenti u wittri ta' referenza. L-uffiċjal kap eżekuttiv ta' identità Mark Mallija qal li permezz ta' proċess ta' applikazzjoni aktar effiċjenti se jibbenefika kemm min iħaddem u min qed ifittex impjegati tas-sena kif ukoll l-impjegati infushom li jfittxu impjieg ġdid. Dik li kienet il-Key Employee Initiative u li tagħti proċessar f'5 ijiem, l-Specialist Employee Initiative qed tagħti proċessar fi 15 ġurnata. Meta applikazzjoni tissodisfa 2 minn 3 kriterji stabbiliti, ikun hemm proċess ħafna iktar fast minn applikazzjoni oħra. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformu u l-Ugwaljanza Byron Camilleri fakkar li din l-inizjattiva hi waħda mill-miżuri fil-programm elettorali tal-Gvern. Hi wkoll metodu kif jitnaqqas l-abbuż f'dan is-settur. Se jibqa' jkun hemm id jiebsa ħafna kontra dawk il-kumpaniji, dawk il-persuni li jgħażlu li jabbużaw, inkluż li jabbużaw mill-ħaddiema. Dan il-mod qed inkomplu nħajru l daw il-kumpaniji illi jimxu fit-triq illi anke jafsu aktar fuq il-kwalità.